Lara, għaw biex tifranka l-ilma fis-suq? Iva, l-lum il-ġurnata, anki jekk għandek mikser li diġa jgħat għandek mhux bil-forsi li tkun mixtri ġdid, għaw ċertu affarijiet li tista' iżżid mal-mikser, mal-ispawt minn fejn joħroġ l-ilma, ċertu gadgets biex tifranka l-ilma jew tnaqqas mill-pressa u tnaqqas il-flow biex niftehmu kif ngħidu aħna il-flow per minute. Ekku, mela, bażikament l-ewwel gadget li huwa komdu ħafna huwa d-double click cartridge. Dan ifisser li kif tiftaħ il-vit qisu jieqaf qisu u qed għandek pressa li hija tajba ħafna, però mhijiex il-pressa full. Jekk terġa' tikklikjaħ il fuq, tara li l-pressa żidlek. Mel inti taf li għall-affarijiet forsi titlaħlaħ xi ħaġa jew kemm taħsel li dejk minn xi ħaġa żgħira, kemm tuża l-ewwel klik biex inti ma taħliġ dik il-flow kollha per minute. Jekk għandek bżonn imbagħad tagħmel ħasla sew u għandek bżonn il-pressa kollha mbagħad tolleħ mal-ewwel għat-tieni. Kull min inqasad tifranka minn nofs. Iva, iva, u xi ħaġa simili ġifieri tagħha wkoll huwa dan l-ispawt hawnhekk jinbidel hija xi ħaġa li jista' jinbidel ma' kwalunkwa mikser li bażikament inti għandek meta tiftaħ għandek flow li hija tajba ħafna, meta talqu u tafas għandek buttuna hawn taħt, hawnhekk inqaslek il-flow għan-nofs. Mela da jibdilek bil-qasir, bil-ftit u jollilek għall-full. U dan tista' jew tħallih dejjem nofs il-pressa jew inkella. Kemm tikklikjaħ u jtik il-pressa full. Ġifieri hawn min? Kemm twaħħalha mal-vit li diġà għandek. Iva, iva, mal-vit li diġà għandek, ekku. U xi ħaġa li hija terġa' ħafna iktar water saving huwa dan il-cartridge u l-erator li jagħmel sabiħ ħafna dan bażikament. Għandu disin veru sabiħ. Isu fuq isu isu funtana, ekku isu xi disin ta' xi. Fil-verità l-pressa hija baxxa imma naħseb biex titaqla l-affarijiet. Huwa biżejjed, u anke jekk huwa xi guest toilet fejn inti dak li jkun il-persuna ġast biex kemm laħlaħ naqra jdejh, hija biżejjed għal kuljum. U dik ġast teħel dik biss. Iva, bażikament inti l-erator li jkollok idealment toħodlu size biex inti tkun ċert li size jaqbel għax hawn ċertu sizes differenti, però l-maġġorant huma standard size u inti kemm taqla ġifieri taqla jew bidejk jew device vera żgħira ekku u tbiddel il-filter tan-nofs u dak tgħik il-funzjoni differenti u tibda tifranka ħafna litri per lot of liters per minute, iva. Sensors. Iva, tlaqla. U sensors? Is-sensors huma komuni wkoll, huwa mod ieħor kif tista' tifranka forsi ilma ċċessiv niżel għax inti jkollok is-sensor li huma ovvjament jew sensors jew timing taps. Fejn inti l-ilma jinżel eżempju għal 10, 15 seconds u jieqaf mingħajr ma trid tala il-vit inti. Komuni fid-djar? Komuni però mhux daqshekk. So l-iktar hija għal-commercial spaces fejn ikun hemm ħafna nies, scale, hija wkoll safety precaution għax dak li jkun jekk eżempju ħalla l-ilma mhix hawn jista' jkun anki il-post ġifieri. Jekk tkun tittamela, tkun titaħseb minn qabel tagħmel elettriku. Iva, mela anti ħafna mid-drabi jkollok hemm ħafna options ta' sensors mela għandek cold biss jew cold u hot. Ġifieri jista' jkun ukoll mod kif ma tużax il-ma jaħraq. Ġifieri jekk tajt smajna rrid kisaħ biss, tista' jkollok sensors bil-kisaħ biss. U għandek ukoll bl-elettriku jew bil-batteries. Il-batteries naqri iktar skomda għax titqgħod biddel il-batteries u jekk m'għandekx battery ma jaħdimlekx, inkella jkollok bil-volts bl-elettriku. U f'dak il-każ iva tkun titaħseb at construction stage biex ovvjament dak kollu li kollok bżonn tagħmel tagħmlu minn qabel. Showers u koll, ġifiri pala showers u koll jeżistu bis-sensor, ġifiri inti kif tersaq viċin ta' sensor jiexel u tista' ekku u tista' u koll tirregola it-temperatura mingħajr ma tkisser jew eżatt tkun naqra iktar ikkumplikata. U l-istess pass sensors jeżistu wkoll it-timing taps li huma bil-buttuna. Issa għadjar għandek gadget żgħir. Iva, għandna wkoll xi ħaġa oħra, iva.
Ana dejjem ngħid ukoll għal dawk li se diġà għandhom id-dar lesta. Mela għandu dar lesta għandi x-xawer lest, jew il-banju lest, hemm xi ħaġa biex nifranka l-erba. Iva, hemm speċjalment għall-hand shower li hija xi ħaġa li kulħadd ikollu fid-dar jekkux mal-banju jew max-xawer innifisa. Hemm din il-gadget li hija pulita ħafna wkoll għax hija l-krom l-istess kulur ta' ħafna mill-mixers, jiġifieri mingħajr ma jitoqgħod titbiddel il-kulur eżatt. Din bażikament hija universal, jiġifieri il-pipe huwa standard għal-pipe li hemm fid-djar kollha. U li tagħmel bażikament li hi ħadd naqqaslek il-pressa bin-nofs, jiġifieri jekk hemm pressa massima, jiġifieri mhux ħażilek il-pressa jew tnaqqaslek il-pressa, so ħadd taħdem bil-pressa li għandek id-dar, però by default meta tixħel l-ilma ħajtik nofs il-pressa, ħan nistgħu naraw wkoll. Turi inti hekk impressa tajba ħafna. Jekk il-persuna tkun trid iktar pressa, imbagħad kemm tafas il-butuna ta' mal-ġemp u iżżid il-pressa. Ġurija, ejja, jekk jogħġbok. Ġurija xi ħaġa tajba ħafna u utli ħafna għax taqbel ma' kwalinkwa hand shower u kull minn għandu hand shower id-dar żgur ħad taqbellu mal-pipe tiegħu. Nistgħu nagħmlu l-intervista billi ngħidu li jekk tittifranka l-ilma hawn biex. Iva hawn biex, iva llum il-ġurnata u l-mezzi u hawn il-gadgets li huma komdi ħafna għal kulħadd. Tajjeb għall-ambjent u tajjeb għall-but ukoll. Ħafna, ħafna wkoll.